Ibrahim Serder ta' 36 sena mill-Bangladesh baqa' jinżamm arrestat wara li nqabad fl-ajruport jipprova jaħrab b'dokument fals u ġie arrestat mill-Pulizija tal-Immigrazzjoni flimkien ma' persuni oħra li kienu qed jagħmlu użu minn dokumenti folots. Fil-qorti l-Ispettur Christian Abela mit-taqsima tal-Immigrazzjoni spjega li minn investigazzjonijiet li saru irriżulta li Serder kien il-persuna li bih id-dokumenti lil-10 persuni l-oħra. Ir-raġel ġie akkużat ukoll li ħoloq jew kellu fil-pussess tiegħu dokumenti li kienu mbabsa. L-Ispettur James Turner spjega wkoll li fuq il-persuna tar-raġel instabbu aktar minn 10,000 euro li allegatament inġabru mill-beħ tad-dokumenti folots. Kien għalhekk li l-Pulizija akkużat lir-raġel b'ħasil ta' flus u li jagħmel użu ta' flus li kien jaf li ġejjin minn attivitajiet kriminali. L-avukat Cinzia Zoppardi Alamango u Marija Xkembri mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali assistew ukoll fil-prosekuzzjoni tal-każ. Intant matul il-jum tal-ġimgħa tresqu wkoll il-11 persuna l-oħra li ġew arrestati mar-raġel li kollha ammettew li jagħmlu użu minn passaport fals u nataw sentenza ta' 6 xhur ħabs effettivi. Żewġ nisa mir-Renju Unit u raġel ieħor ammettew li ppruvaw jidħlu Malta b'ċertifikati folots tal-vaċċin kontra l-COVID-19. Fil-każ tan-nisa jidher li waħda minnhom tlaqmet biss b'doża waħda tal-vaċċin filwaqt li l-mara l-oħra ma ħadet l-ebda doża. Din tal-aħħar urid ukoll test negattiv għall-virus. Fil-każ tar-raġel dan inqabad fl-ajruport u ntqal li ma kkoperax mal-pulizija waqt l-arrest. It-tliet akkużati kollha sarulhom testijiet hawn Malta li rriżultaw fin-negattiv u mal-koll ammettew l-akkużi u ġew ikkundannati sena ħabs sospiża għal sentejn u multa ta' 3,000 euro kull wieħed. Sirjan ta' 24 sena miż-Żebbu Chawdesh ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li ġie akkużat b'serq aggravat ikkaġunar ta' feriti ħfief fuq raġel ieħor Sirjan ta' 25 sena residenti is-Sanna Chawdesh kif ukoll biksur tal-paċi u l-bunordni pubblika. Dan wara li tressaq quddiem il-qorti Chawdesh quddiem il-Maġistrat Dr. Simon Grech. Fi stqarrija tal-Pulizija ġie spjegat li l-każ seħħ fil-5 ta' Awwissu fl-inħawi ta' Triq ir-Rabat ġewwa Marsal Forn limiti taż-Żebbu Chawdesh. L-imputat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba fil-konfront tiegħu u ngħata l-libertà proviżorja taħt diversi kundizzjonijiet. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispettur Joseph Gawci. Sudaniż ġie kkundannat 9 xhur ħabs wara li pprova jsifer b'dokumenti falsifikati u ammetta fil-qorti u spjega li kiseb karta tal-identità Taljana u passaport fals għal 900 euro. Franċiż ta' 28 sena nstab ħati li seraq mobile minn stabbiliment kummerċjali f'San Ġiljan. Jidher li l-akkużat irritorna l-mobile ftit tal-ħin wara meta kien arrestat u ammetta l-akkuża u ngħata 5 xhur ħabs sospiżi għal sentejn.